Dak li ġara bil-vot ta' 2 filgħaxija ilu ovvju għal Joseph Muscat u allura Lawrence Gonzi tellef il-ħin lill-familji u lin-negozji għaliex il-Prim Ministru minflok ħa azzjoni u prova jsolvi l-problemi għażel li jibqa' ggranfat mas-siġġu tal-poter. Bl-eżitu tal-voti 2 filgħaxija, uffiċjalment issa għandna gvern caretaker. Ir-responsabilità li l-Prim Ministru jrid jerfa' fejn dan il-gvern caretaker ma ċandu l-ebda awtorità morali biex jidħol f'impenni fit-tul biex jikkommetti gvern ġdid, ikun min ikun. Joseph Muscat qal li d-diskors tal-Prim Ministru 2 filgħaxija fil-Parlament wera li s-sistema Gonzi PN implodiet u Lawrence Gonzi spiċċa aġent ta' biża' u firda. Al kontrarju l-Partit Laburista huwa aġent tal-għaqda u tal-bidla. Prim Ministru li firet li l-partit tiegħu ma jistax jaqqat il-pajjiż. U bħalissa dak li għandu bżonn pajjiżna sabiex jiffaċċja l-isfidi li għandna għal ġejjieni il-koll flimkien. Dan huwa Prim Ministru li għażel il-lostingat fuq l-istabilità tal-pajjiż. Bl-istil ta' tmexxija tiegħu Gonzi PN fl-aħħar sena tilef il-maġġoranza parlamentari f'5 okkażjonijiet. Spiċċa gvern ta' koalizzjoni u llum ġab fit-tmiem l-gvern tiegħu. Joseph Muscat qal li l-għażla tal-Prim Ministru li jmur għal elezzjoni ġenerali fid-9 ta' Marzu turi kif mill-ġdid Lawrence Gonzi ħa deċiżjoni li taqbel biss lill-partit tiegħu. Prim Ministru ħa mill-ġdid id-deċiżjoni li taqbel lill-partit tiegħu iktar milli taqbel il-pajjiż fejn qiegħed jipprova itawwal dik li fil-fema tiegħi hija agonija. Kull darba ilu għaddej bl-istess storja għal iktar minn sena fejn jipprova jtawwal biex minn għalih qiegħed jieħu vantaġġ, kull darba li jtawwal tiġrilu xi ħaġa. Beda jtawwal fuq tal-arriva ġitu mozzjoni ta' sfiduċja fil-gvern. Beda jtawwal fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja ġitu l-każ ta' Carme F'Sud Bonnici. Beda jtawwal fuq il-każ ta' Carme F'Sud Bonnici ġieħ il-kwistjoni ta' riċerka Kija Karwana. Beda jtawwal fuq riċerka Kija Karwana ġitu tal-parkings. Beda jtawwal fuq il-parkings ġitu l-BWSC. Beda jtawwal fuq il-BWSC waqa' l-gvern. U hekk bla dubju ta' xejn il-poplu ħajkun qed jagħti l-ġudizzju tiegħu. Joseph Muscat qal li għada hija ġurnata xogħol normali u issa l-poplu għandu jitħalla jgawdi il-festi tal-miliet b'serenità. Il-kampanja elettorali tibda mis-7 ta' Jannar u minn dakinhar il-qudiem il-Partit Laburista jippreżenta l-manifest elettorali tiegħu. Joseph Muscat qal li minħabba li hemm possibilità li waqt il-kampanja elettorali ikun hemm is-summit tal-Unjoni Ewropea li matulu jiġi deċiż il-pakkett finanzjarju li Malta għandha tieħu għas-7 snin li ġejjin, il-Partit Laburista jekk mitlub lest jikkolabora mal-gvern. U nazzjonalisti. U għasmin tal-għaqda